Fil-ġimgħat li ġejjin, is-servizz tal-Pulizija fil-Komunità se jiġi estiż għal 9 lokalitajiet oħra. Dawn huma San Ġiljan, il-Kalkara, il-Ħamrun, Santa Venera, il-Marsa, Ħal Tarxien u 3 bliet. Dan ħabru l-Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali Byron Camilleri waqt konferenza tal-aħbarijiet fil-binja tal-Kunsill Lokali tal-Mellieħa. L-istess binja li f'Awwissu tal-2019 kien tnieda l-proġett pilota għall-Mellieħa stess. Dak ix-xogħol li sar f'dawk it-12 lokalità jiġi replikat f'dawn il-lokalitajiet anke jekk xi wħud minnhom huma bi sfidi partikolari. Lejn l-aħħar ta' din is-sena wkoll se nerġa' naraw estensjoni oħra tal-Community Police sakemm naraw li din is-servizz ikun wieħed offrut madwar Malta għawdex. Sabiex naraw li l-komunitajiet tagħna ikunu komunitajiet fejn isir kollaborazzjoni aħjar mal-Korp tal-Pulizija u jkunu komunitajiet aktar siguri. Il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafa qal li minn mindu tnieda dan is-servizz tiebet il-komunikazzjoni bejn il-komunità u l-membri tal-Korp tal-Pulizija. Huwa saħaq ukoll li apparti żieda fil-preżenza fil-lokalitajiet, il-Pulizija żdiedet ukoll il-preżenza tagħha fuq il-mezzi soċjali sabiex bekk iċ-ċittadin ikun aktar moqdi. Il-Kummissarju Gafa qal li bħalissa hemm 25 membru tal-Korp li qed jaħdem fil-komunità, filwaqt li 31 oħra dejjin bit-taħriġ biex jingħaqdu mat-tim li dejjem qed jikber tal-Pulizija fil-komunità. Min Ottubru mindu dan il-proġett ġie estiż fi 11 lokalità oħra sal-lum saru madwar 9500 sija ta' rondi bil-mixi, filwaqt li saru madwar 4000 kilometru ta' rondi bir-roti.